Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li proprju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna ta' nikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi 1 euro għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju 30 euro qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw li ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun minn għadha bżonnijiet bażiċi bħal mhu l-ikel. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imqabbat Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Għall-akbar glorja tal-Alla u għall-ġid tal-irwieħ hekk kien jgħidilhom Sant'Injazju ta' Loyola lil-dixxipli tiegħu magħhom bena l-kumpanija ta' Ġesu. Aħna ngħidulhom Ġeżwiti u dak baqa' l-motto tagħhom. L-istess kif se naraw illum fil-Vanġelu. Aħna kull ma nagħmlu naħsbu ngħidu huwa l-akbar glorja tal-Alla u għall-ġid tal-irwieħ. Żgur mhux biex nidhru aħna. Żgur mhux biex xi ħadd jgħidilna kemm aħna bravi u li nagħmlu huwa għall-glorja tagħna nfusna. Ejjew b'dawn il-ħsibijiet narfu n-nuqqasijiet tagħna u b'umiltà kbira nitolbu maghfra l-Alla l-imbierek. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marja Dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Jeħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U għall qawwa ta' min jittama fik. Iqaf magħna li qegħdin insejħulek għax aħna bnedmin dgħajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Ħatina dejjem il-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u l-emil tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mit-tieni ktieb ta' Slaten. Ġara li meta l-mulej kien se jtella s-sema lil Elija ġo rriefnu, Elija kien telaq ma' Eliżew minn Gilgal. Waslu Ġeriko u Elija qallu: Oqgħod hawn, nitolbok, għax il-mulej batni lejn il-Ġordan. U wieġbu: Daqskemm hu ħaj il-mulej u daqskemm int ħaj int ma nħallikx. U telqu it-tnejn. U 50 wieħed minn uliet il-profeti telqu magħhom u qagħdu ftit il-bogħod minn qudiemhom u huma it-tnejn waqfu ħdejn il-Ġordan. U Elija qabad il-mantar tiegħu, kebbu u ħabtu mal-ilma u dan inferaq lemm u lawn u qasmu huma tnejn fl-inxif. U ġara li huma jaqsmu, Elija qal lil Eliżew: Itlobni x'għandi nagħmillek qabel ma nittieħed minn ħdejk. U Eliżew wieġbu: Ħajkun hemm fija żewġ isma' mill-Ispirtu tiegħek. U qallu: Ħaġa qiebsa tlabtni, jekk tarani nittieħed minn ħdejk ikun lek hekk, jekk le ma jkunlekx. U ġara li huma sejrin jimxu u jitkellmu, f'daqqa waħda karru tan-nar bi żwiemel tan-nar firidhom minn xulxin, u Elija tela s-sema fir-riefnu. Eliżew baqa' jħares u jgħajjat: Missieri, missieri, il-karru ta' Iżrael u r-rikkieb tiegħu. U ma raħx iżjed, u qabad fi ħwejġu u ċarrathom f'bixtejn, imbagħad ġabar il-mantar ta' Elija li kien waqa' minn fuqu, reġa' lura u waqaf max-xatt tal-Ġordan. U ħal mantar ta' Elija li kien waqa' minn fuqu u ħabtu mal-ilma u qal: Fejnu l-mulej Alla ta' Elija issa? Fejnu? U ta' daqqa fuq l-ilma u dan inferaq, lawn u lemm, u Eliżew għadda għan-naħa l-oħra. Il-kelma tal-mulej. Inraddu ħajr lil Alla. Issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Kemmu kbir il-ġid tiegħek mulej, li int irfajt tal min jibża minnek, li int ħejjejt tal min jafda fik quddiem il-bnedmin kollha. Issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Bil-ħarsin tiegħek tkenninhom kontra tnassis tal-bnedmin, fl-għarix tiegħek taħbihom kontra tqassis tal-ilsna. Issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Ħobbu l-mulej ħbib tiegħu kollha, li twajbin iħarishom il-mulej imma jpattija sewwa lil min jimxi bil-gburija. Saħħu qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti jgħid il-mulej, u missieri jħobbu u aħna niġu għandu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Qisu li l-emil tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom, għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand missieri li hu fis-smawiet. Mela meta tagħmel karità tmurx iddoqq it-trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' wiġġ ieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tagħmel karità idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-leminija biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi iroddlok hu. U meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wiġġ ieħor, għax dawk iħobbu jdoqqu jitolbu bil-wieqfa
fis-sinagogi u f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġa ħaduh. Iżda int meta titlob idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għalaq il-bieb warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi iroddlok hu. Meta ssumu tqarsux wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wiċċ ieħor, għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġa ħaduh. Iżda int meta tkun sajjem idlek xarek u aħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi iroddlok hu. Il-kelma tal-mulej. التفهير ليلة كريستو. Bil-Malti għandna espressjoni li tajt ara kemm kibritlu rasu. Mhux għax ir-ras tikber aktar milli għandha tikber, imma il-verità hi li jaħseb li bħalu fid-dinja m'hawnx. U allura tikbirlu rasu, jaħseb li kulħadd irid ibaxxi rasu qudiemu, però x'jiġrilu minn tikbirlu rasu. Bħalma ġralu fil-ħrafa Humpty Dumpty. Naħseb tiftakruha l-istorja ta' Humpty Dumpty li kitbirtlu rasu tant kien qisha bajda kbira li mbagħad tgerbeb waqa' u tkisser u tfarrak. Hekk jiġrilu min iħalli rasu tikbirlu. U Ġesu illum il-kelma tiegħu qed jgħidilna poġġu raskom f'posta. Tħallux raskom tikbrilkom biex ma jiġrilkomx bħal Humpty Dumpty. Ma kienx jaf jgħidha l-istorja, imma dik hija l-verità. Għaliex? Għax iridna li aħna dak kollu li naħsbu ngħidu nagħmlu ikun għall-akbar glorja talla u xejn iktar u xejn inqas. U għal-ġid ta' ħutna, ma dak il-ġid li nagħmlu ma' ħutna ma jkunx għalina mument fejn aħna niftaħru bih. Il-ġid ta' ħutna rridu nagħmluh. Dak kollu li naħsbu ngħidu nagħmlu jibda minn Alla biex ikun ta' ġid tal-ħutna, imma mhux biex ħutna imbagħad jaraw fina bħal dak is-superhero. Illum anke l-ċkejknin nitkellmu magħhom fuq il-heroes, fuq l-eroj, superheroes. Imma aħna ma nistgħux inġibu ruħna qisna superheroes, eroj biex quddiem ħadd ieħor nidhru kbar, sbieħ, tajbin. Aħna importanti li żbuħija l-gburija tagħna tidher quddiem Alla li jagħti bil-100% għal dak li aħna imma mhux biex nitkabbru. L-istorja li qrajna fl-ewwel qari tal-profeta Elija u l-profeta Eliżew hija wkoll storja li trid tgħidilna kemm hu sabiħ li dak kollu li taħseb tgħid u tagħmel ikun għall-akbar glorja t'Alla u għall-ġid tal-oħrajn. Elija hekk għamel. Ipprofetizza, għallem, wassal il-messaġġ l-oħrajn, imma x'ħin ra il-mument li hu jrid jitlaq għal biex ikompli it-triq tiegħu lejn il-mulej Alla l-imbierek ma qadx jaħsibha. Ma qadx jgħid il-Marelli issa x'ta nagħmel. Issa ra kif sa jsirli kollox suf sa nispiċċa xejn minn dan. Imma qabad u telaq u spiċċa u ma derx iktar. U ħalla f'idejn Eliżew. Ħalli issa l-biċċa xogħol ikompliha Eliżew. Eliżew bħal donnu tfixkel quddiem ir-realtà li Elija se jħallih. Imma Elija kellu fiduċja kbira f'dan il-profeta Eliżew u qallu inti ħares lejn Alla. Inti issa mexxi kif jixtieq minnek Alla. U hekk għamel Eliżew. B'tant biża kultant imma wkoll kuraġġ f'Alla l-imbierek u b'dak li ħallilu il-profeta Elija.
Aħna nafu li jumbat qal li ġabar il-mantar u l-ħatar ta' Elija l-profeta biex ikompli l-mixja tiegħu. Elija taħ dak kollu li seta biex Eliżew ikompli l-mixja tiegħu ta' profeta fost il-poplu talla. Hekk jagħmel Alla magħna. Aħna rajna t-triq mingħand ħaddieħor, aħna wasalna biex anke ħajjitna kienet immudellata fuq eżempji tajbin ta' ħaddieħor, għamilna l-biċċa tagħna li kellna nagħmlu, nippruvaw nagħmluha mill-aħjar li nistgħu, imma mhux biex nidhru imma l-glorja talla. Nerġa' ngħid dak li qed fil-bidu tal-Quddiesa llum, dak li għallem Sant'Ignazju ta' Loyola. Hawnhekk qegħdin fil-Knisja kappella dedikata lil Madonna ta' Manresa u wkoll hemm Sant'Ignazju qed jitlob f'Manresa quddiem il-Madonna. Sant'Ignazju għamel tiegħu u għall-kumpanija tiegħu il-Ġiżwiti dak il-motto, dak il-ħsieb. Għall-akbar glorja talla u għall-ġid tal-erbieħ. Dik ħajjitna, dik hija l-mira li rridu nilħqu f'ħajjitna. Ejjew issa flimkien impoġġu quddiem Alla l-imbierek it-talb u x-xewqat tagħna għall-Knisja biex tibqa' tkun l-omm u l-għalliema tal-poplu u tkun ta' servizz għal kulħadd fl-imħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus biex żgur ma jħallux rashom tikber, imma jkunu ta' servizz fit-tmexxija biex il-popli kollha tad-dinja jaslu li jgħixu bħal aħwa fil-paċi u l-ġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min hu imġarrab għaddej minn mumenti diffiċli biex isib falla il-faraġ u l-konsolazzjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk kollha li telqu qabilna l-eżiż tagħna biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll biex ma nkunux nies li qed inħallu s-suċċess tal-ħajja jiġri bina, imma nkunu dejjem saqajna mal-art fuq kollox bħarsitna fil-glorja ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, inti taf id-djufijiet tagħna, taf id-debolizzi tagħna. Aħna nintelqu fidejk għax int missierna. Int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħut biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla dawn id-doni li qegħdin noffrulek, inti tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bijhom tajjixna u ġġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Għamel nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll.
nerfaw qlubna l-fuq nerfawhom lejn il-mulej. u niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Għad li inti xejn ma tinħtieġ it-tifħir tagħna, inti joġbok tatina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr, għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam taħ li dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċ reġarat il-ħajr, taħ li d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu biex jorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqfijiet tagħna Charles Joe li qed jgħinu minn l-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Omtalla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San George Preka, il-Bejati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mimlijin ħeġġa ejjew nitolbu kif għallimna ħuna l-kbir Ġesu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum ħatina llum.
اغفرلنا ذنوبنا بحال ما نغفر لمين وغاطي علينا ولا تدخلنيش في التجريب إذ اهلسنا من الداني. اهلسنا نطالبوك مولاي من كل داني، عطينا في الطيبة والقنينة تيك الباتشي في زماننا باش نكونوا حلسة دايم من الذنوب ومخرسة من كل انكويت احنا ونستناو ونتماو إلينا والمجيا تالسالفاتور تانا جيسو كريستو. أشتيك يسلتنا القوة والجلوريا الديم. مولاي جيسو كريستو ليات الأبوستل تيك نحللكم سليم نعطيكم السليم تيعي تخرس لين نبيتنا إذا هارس لين الفيدي تالكنيسيا تيك أعطيها السليم والعقدة اللي انت تريد فيها انت لتعيش بالسلطن على دايم تدايم. أمين. الباتشي تالمولاي تكون دايم معكم ومياك وكل. هيو انسلموا ونعطوا الباتشي الجرسي اللحظة. حرف الله لتنهد نبيت الدنيا هن لينا. حرف الله لتنهد نبيت الدنيا هن لينا. حرف الله لتنهد نبيت الدنيا أتينا الباتشي. دانو الخروف تالا دانو لينخد نبيت الدنيا حنيين احنا لمستيدنا اللكلة تالخروف. مولاي ما يسهقليش لتدخل تحت السقف تيعي ازديد بس كلمة واحدة وروحي تكون مفيقة. فلمكن نيدو الطلبة اتقربينا تالشوقة. جيسو ينا نمن لي انتي تنسابتا بالحق في الساكرامنت تالأوكارستية. irrit nħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. nitolbu. Sagrament imqaddes tiegħek mulej li bih aħna tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tagħna fik. Għamel nitolbuk li jġib ta' bil-ħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu kont bil-ġuħ itmajtuni,
kondilaċis ejtuni na ħadd pjaċir verament nisma li mhux biss qed titqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jikol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għal ġuħ imma solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu fl-inkar ta' posta li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Għalatana, isma tal-tana, eħlesejna u għafmana, glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, s-saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-tana, dak li twilet għalina rriti kun ibnet bħanna. O Ġesu, aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru minn ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima lik ammen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima lik ammen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima lik ammen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
Ikkulli titint kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, għafrinna d-dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwiħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli skont il-weda tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott
tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat talbtana, dak li twilet għalina li tkun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-glorja, meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bil-ruħ u l-ġisem akkompanjata mill-anġli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Tobsna da kuljum għatina l-lum għafrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija Slima tal-mewtana lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat talbtana, dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tal-glorja, meta sitna Marija kienet inkurunata mis-Santissima Trinità u mollija fil-glorja tas-sema bħala reġina tas-sema u tal-art. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum għafrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma tal-tana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Flimkien, slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana. Slim għalik lilek najtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfu, f'dan il-wit ta' dmuħ, ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni għammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru fl-erwieħ tal-purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa mqazza Alla wieħed. Ħenna lina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Mqazza Alla. Itlob għalina. Mqazza xeba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq kull imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġe. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min fdina. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana.
tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Sant, Itlob għalina. amara ta' kull grazzi, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostoli, Itlob għalina. sultana tal-marti, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġi, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn għajla u teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana ta' Rosarium Qaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla, Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddeja tijek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fil-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. Talba l-Sammiki l-Arkanġlu, Sammiki l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe, slim għalik, ħarris tal-feddej, u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missir għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Flimkien ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.